Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kellum fil-qalba tal-Avvent niċċelebraw il-festa tal-Immakolata Kunċizzjoni. Ekk iġbija li għandna hawnhekk quddiem l-artal tal-kelma li huwa l-ambone tenna nifmu. Marija hija l-mara bla dnub għaliex ħalliet il-kelma ta' Alla iddawwal il-ħajja tagħha kollha kemm hi. Min jos f'qalbu, min jinkarna f'qalbu il-kelma ta' Alla huwa għaddejs għax il-kelma ta' Alla ma tħalliniex nisbaljaw. Hija immakolata bi privileġġ speċjali, imma f'Marija Immakolata aħna naraw il-pjan li Alla għandu għalija u għalik. Lili u lilek il-mulej irid jarana sbieħ qudiemu kif sejrin nisemgħu fil-qari dal-għodu, għalhekk inħeġġiġkom biex nagħtu attenzjoni partikolari għal dan il-qari sabiħ tal-kelma ta' Alla li jiddawwal u tagħti sens lil din il-festa. Fil-festa ta' Marija Immakolata naraw ukoll il-festa tal-bniedem salvat bl-imħabba ta' Alla. Ejjew għalhekk ħuti quddiem Marija bla dnub aħna nintebħu bid-dnub tagħna, bil-fraġilità tagħna. Imma fiduċjużi fl-imħabba tagħna lejn Alla nerfgħu ħarsitna lejh u nitolbu jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassatna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal-Ruħ Ġorġ Camilleri, Kalċidon Sacco u Joe Aquilina. Ħuti ejjew nitolbu lill-Alla. U Alla, bit-tnissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija, int ħejjejta mara xierqa għal ibnek, kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub. Għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu u staqsih. Fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jiena eri u nħbejt. U staqsih, min qallek li jien teri jaqgħu kielt mis-siġra li jien ordnajtlek biex ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kielt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb qarraq bija u jiena kielt. U l-mulej Alla qal lis-serb,
tal-li għamil dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkar u t-trab tal-artikol il-jim kollha ta' ħajtek. U jiena nqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn in-nisel tiegħek u n-nisel tagħha. U hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. U Adam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesejn Ħuti, imbierak Alla u missier Siedna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smawijiet fi Kristu. Hekk hu għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekk oġob l-rida tajba tiegħu, għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bijamlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan imfassal minn qabel minn min imexxi kollox, skont il-fema tar-rieda tiegħu, sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-sitt xahar Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilea jisimha Nażaret anċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Id ħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u issemmih Ġesu. U jkun kbir, u jkun jissejjaħ bini l-oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. Għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija:
Ara, jiena il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn quddiema. Il-kelma tal-mulej. Xi tfisser din il-festa għalina? Il-Madonna m'għandix bżonn festi, m'aħna ħanżidula xejn, qiegħda fil-glorja tas-sema. Ma xi tfisser il-festa ta' Marija Immakolata? Jekk għadna attenti għat-tieni qari, San Pawl jagħtina ir-raġuni ċara u jgħid hekk. L-ewwel qabel kollox San Pawl jistedinna biex illum, mhux biss illum, imma ħajjitna kollha tkun ħajja li fija aħna imbierku lill-Alla, kif kienet ta' Marija. U għaliex għandna mbierku lill-Alla? U San Pawl jgħidilna ra, imbierek Alla missier Siedna Ġesu Kristu, li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fi Kristu. Mena aħna fi Kristu għandna kollha kemm aħna il-barka ta' Alla. Imma jkompli San Pawlu jgħidilna xi tfisser din il-barka. U għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Qatt immaġinajta li jiena u int bil-fraġilità kollha tagħna, bix-xejn kollu tiegħi, bl-iżbalji kollha tiegħi, jien kont diġà f'moħħ Alla qabel mhux ma twelidt, saħansitra qabel il-ħolqien tad-dinja. Għandna jew għax m'għandniex nirringrazzjaw lill-Alla. Meta jkun hemm xi persuna u tkun ilek ma tkellema u tkellmek u jew issellimlek, kemm tieħu gost tgħid tara ftakret fija. Alla ftakar fina qabel il-ħolqien tad-dinja. U kif ftakar fina? Kif? Għax il-kelma li tiftakar mhux biss il-memorja, kif jixtieqek, kif irid jarak biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Din hija x-xewqa ta' Alla għalija u għalik li nkunu qaddisa u bla teba. U ddestinana u riedna hekk qabel il-ħolqien tad-dinja. U meta ħalaq il-bniedem, ħalaq lill-bniedem bil-libertà kollha tiegħu u ħalqu sabiħ. Imma l-bniedem kif rajna fl-ewwel qari, fis-supervja tiegħu ħaseb li jista' jgħix mingħajr Alla. Id-dnub oriġinali daku inwarrab il-kelma ta' Alla, naf jien x'għandi nagħmel, m'hemmx għalfejn tgħidli kif għandi nimxi. Dak huwa l-bniedem. U għalhekk il-mulej Alla ħoloq lil Marija Immakolata imbierka fi Kristu li kien għadu ma twilidx, biex anke jiena u int inħarsu lejn din il-mera, jiena nintebaħ f'Marija nara kif jixtieq jarani Alla. Marija hija bla teba għax minna kellu jitwieled Kristu. Marija hija bla teba għax hija il-mera ta' kif il-mulej irid lili u lilek. Ħaniksrula qalbu. Ejjew nagħmlu ħilitna. Ejjew nitolbuha il-Marija. L-Eva il-ġdida. Eva qalet le lill-Alla fil-Vanġelu qrajna kif Eva il-ġdida Marija tgħid iva lill-Alla f'ħajjitha u tħallih jidħol fil-ħajja tagħha. Ejjew nitolbuha biex teħenna ħalli aħna wkoll il-kelma ta' Alla nilqgħuha u nħalluha tmexxina.
Kemm hi interessanti dik id-domanda li qed jagħmel illum li jagħmel Alla lill-Adam wara id-dnub. Jinżel fil-ġnien għaliex l-awtur sagru jgħidilna li Alla kien jinżel fil-ġnien. Alla jinżel fil-ġnien jippassiġġa mal-bniedem. Għax għal Alla l-bniedem huwa l-ħabib kbir tiegħu, huwa l-għażiż tiegħu. Imma din id-darba għaliex Adam bis-supervja tiegħu warrab il-kelma ta' Alla, Adam jistħi minn Alla, jistaħba. U Alla x'jgħidlu lill-Adam? Adam, fejn int? Mhux għax ma kienx jaf fejn hu, Alla jaf kollox. U Sant Wistin bir-raġun kollu jgħidilna dik il-mistoqsija Alla jagħmilha lill-Adam biex Adam jistaqsi lil innifsu u jgħid imma jien fejn qiegħed fir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Jien għaliex għażilt li nitbiet minn Alla, għaliex għażilt li ninża, Adam jgħidlu ninsab eri. Ġifieri jiena inżajt lilek minn ħajti. Dik hi l-era tal-bniedem, mhijiex sempliċement l-era tal-ġisem eżies, kif ħafna drabi aħna naħsbu f'dan meta nisimgħu dan ir-rakkont. Adam jidħol daħla fih innifsu u jintebaħ li bis-supervja tiegħu huwa neża lil Alla f'ħajtu. U forsi dan huwa id-dnub tagħna, dan huwa id-dnub tas-soċjetà tal-Ewropa li qegħdin ngħixu fiha, li qiegħda tinża il-valuri ta' Alla. Ejjew nitolbu għall-Omna Marija biex tkompli żżommna taħt il-mant tagħha, mhux aktar moħbija taħt is-siġra ta' dnub, imma taħt il-mant immakulat ta' Marija. Ħalli tkompli tlibbisna bl-imħabba, bil-ħnina u l-glorja ta' Alla. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jiet fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Fis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies, jew infaħru lil Alla għall-ġubijiet li jagħmel f'Marija meta ħelisa mid-dnub biex aħna wkoll imqawwija mid-don tal-ħnina u l-maħfra tiegħu nersqu qudiemu bla teba. Nitolbu għall-Knisja biex tħares il-qudusija tal-membri kollha tagħha bil-kelma tiegħek u bis-sagramenti. Nitolbu għal-bnedmin li jinsabu era għaliex niżgħu lil Alla f'ħajjithom biex imqawwija mill-Ispirtu ta' Alla jindmu u jersqu jirċievu il-ħnina u l-maħfra għal dnubietom. Nitolbu għalina il-koll biex narfu napprezzaw id-don tal-ħajja, id-don tal-imħabba ta' Alla lejna biex ngħixu wkoll l-imħabba bejnietna. Nitolbu
Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex tbirek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamil li fihom tikber il-preżenza tiegħek, preżenza ta' imħabba, ta' ħniena u maħfra. Nitolbu. Impoġġu taħt il-ħarsa tiegħek mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-morda tagħna. Għamel li jsibu persuni li bimħabba iduru bijom u jgħinuhom fin-nuqqasijiet kollha tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier, isma' it-talb ta' wliedek u wilqgħu mill-idejn ta' Marija Verġni li saret Knisja Immakulata ta' ibnek, int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu buħiti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-sollennità ta' tnessejl bla teba tal-Verġni Mqazza Marija biex kif lilha tajta l-grazzja minn qabel u ħarista minn kull teba ta' dnub, hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull dnub bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ħares lill-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel, żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek u hekk ħejjejta bħala xierqa għal ibnek. Fija u rejt il-bidu tal-Knisja, l-arusa tiegħu kollha żbuħija bla ebda tikmixa jew teba. I bħal Verġni l-aktar safja kella ġġib fid-dinja lill-ibnek il-ħaruf bla teba li jħassar il-ħtijiet tagħna. Inti ħtarta fost kulħadd biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja,
ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
jew fiskiet imbirku lil-mulej. Marija laqet fiħdana il-Kristu. Aħna wkoll għadna kemm ilqajnieh permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija. Jew għalhekk flimkien fiskiet ta' qalbna kull wieħed u waħda minna jagħmel innu ta' ringrazzjament lill-Alla. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, itqarbina mqazza li għammilna, tfejjaq fina l-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna baġeb kbir int ħarist lill-Verġni mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet lill-Omna Marija, hekk impoġġu taħt il-mant tagħha il-poplu Malti u Awċi, flimkien mal-emigranti Maltin u Awċi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, l-għalna l-grazzja noħorġu minna mingħajr. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.